Id-direttur ta' kumpanija privata tal-ambulanzist arma l pulizija li Robert Brinkaw, id-direttur prezenti tal-ħabs ta' Kordin, kien eddet li joqtol l-lilu l-familja lil tijaw, dan għamlu b'telefonata taħraq fawissu li għadda, Brinkaw ta' 49 sena l-inħatar direttur tal facilita korrettiva ta' kordin minn-flok il-Kurunella Aleksander Dallif l-2021 tressa l-orti bċidazzjoni u ddim il-Magistrat ċermengaglia l-Ispettura jenvella akkuza l-Brinkaw biġriħiħ fief li eddet raġel barma l-insulenta u eddet raġel li kien ġar arma tan-nar minar licenzja fil-publiku li kien armat waqt li twetta reat u li kisser il-paċi publika brabta mal inċident tal-21 ta' wessu fil-bajja tal-adira għawn u għet jieġi għallegat li punta pistola li nxufir tal-ambulanza. Blinkaw jinsab mix li u kolli fl istess ta' mir ta' komunikazzjoni elektronika biex eddet li direttur ta' servizz tal-ambulanza. L-inċident jidher li kien motivat minn rivalità kummerċjali bejn il-fornitur tas-servizz tal-ambulanza u l-Multa Red Cross li brinkaw kien id-direttur tagħha. Ix-xida tiegħu is-sewwieq tal-ambulanza qal fil-qorti li wara li nata daqqa ta' ras kien ta' pon l-aggressur u taħbiż daqqa ta' pon għaliex kien iżomm il-mobile u ċwievet fidu. Madwar 30 sekonda wara wa sapruhu pistola i puntata lejħ. L-avukat staqsa xkien għamel ix-xut meta ra l-pistola biex ċutu weġeb li lan asfela jitċaqla u zitt li dakil ħin kienijat u dim l-ambulanza. Il-kas kompli fl-14 novembru li ġej, l-avukat Steven Tona Lowell u l-avukat Defensur da' Brinkaw, a seduta kien prezenti kol, l-avukat tal-facilita korrettiva ta' Kordin, Mario Mifsut, l-avukat Edmund Kuxkiri, der għall-allegat vitma.